Meta ndirizza l-Kungress tal-General Workers Union il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone qal li fl-aħħar 83 sena minn mindu bdiet il-General Workers Union rat bidliet kbar kemm dawk politiċi kif ukoll dawk soċjali u fl-istess waqt il-ħaddiema wkoll raw tibdiliet kbar fil-kundizzjonijiet tal-postijiet tax-xogħol. Elix Perici Kalaxxone qal li f'dan il-mument importanti fil-mixja ta' pajjiżna irridu fost l-oħrajn inħarsu fuq kollox il-ġid komuni fl-isfond ta' nfiq pubbliku responsabbli li mmexxu l-qudiem ħidma pubblika li b'kontabilità u trasparenza tassigura kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd u li nassiguraw pajjiż li joffri opportunitajiet ta' kwalità liż-żgħażagħ biex ilaħqu mal-ispiża fl-ewwel proprjetà tagħhom. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll li din il-Union qablet fuq diversi proposti li ressa il-Partit Nazzjonalista fosthom li l-kola ma tkunx intaxxata kif ukoll fuq miżuri brabta mal-work-life balance. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja qal li dan huwa l-mument kollettiv ta' kulħadd u fejn qed niċċelebraw il-vuċi ta' eluf fuq il-postijiet tax-xogħol. Huwa qal li l-ħidma tal-General Workers Union waslet għal żieda f'diversi leave speċjali fosthom il-miscarriage leave kif ukoll żidiet fil-paga minima. Intant huwa saħaq li l-General Workers Union se tkompli taħdem għal kundizzjonijiet aħjar fil-post tax-xogħol u se tkompli tkun il-vuċi għal dawk li m'għandhomx.